Rapporti qed jgħidu li l-President tar-Repubblika George Vella qal id-Deputati Nazzjonalisti li kellem fl-aħħar sigħat li mhux magħruf jekk jistax jaħtar kap tal-Oppożizzjoni ieħor li mhux kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li l-President ħares lejn il-Kostituzzjoni bħala l-gwardjan tal-ogħla liġi u fil-waqt li ra kif din tagħtih il-poter biex ineħħi lill-lejdri indelija minn kap tal-Oppożizzjoni, jeżisti dubju jekk jistax jaħtar deputati ieħor li mhuwiex kap tal-partit. Id-Deputati Nazzjonalisti li sfiduċjaw lill-lejdri Indelija ħarġu sqarrija jikkwotaw pariri mogħtija minn Giovanni Bonello, Kevin Aquilina u Austin Bencini. Dawn il-pariri jgħidu li l-President għandu obbligu li jħassar il-ħatra tal-kap tal-Oppożizzjoni f'każ li dan ikun tilef il-fiduċja tal-maġġoranza ta' membri fl-Oppożizzjoni. Dan ġie meqjus mill-fazzjoni ta' Delija bħala tentattiv biex tintefa' iżjed pressjoni u jidhir Indelija jitqaċċat. U flokut tilħaq Teres Comodini Kakija bħala kap tal-Oppożizzjoni. Adrian Delija għamela ċara li huwa se jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan ifisser li fl-aħħar sigħat komplit tinħoloq konfużjoni mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista possibilità ta' kriżi kostituzzjonali. Intant il-President Malta temm il-laqat li kellu mad-Deputati Nazzjonalisti kollha fejn saqsihom f'min għandhom fiduċja. Il-laqat bdew mill-ħamis u komplew matul il-jum tal-ġimgħa fejn anke l-President Vella tkellem ma' Marlin Farrugia u Godfrey Farrugia. Dawn tal-aħħar kienu tilgħu fil-Parlament wara li fiżmien Simon Busuttil għamlu koalizzjoni mal-Partit Nazzjonalista f'dik imsejħa bħala koalizzjoni ta' konfużjoni.